Qed issir ħidma fuq politika għal persuni li jkunu għadhom kif ħarġu mill-vizzju ta' droga. Kliem il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia waqt seminar dwar il-White Paper relatata mar-riforma fuq il-liġi ta' droga bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika Raise the Bars. Il-Ministru spjega kif sessir enfasi partikolari mhux biss biex ma titteħidx droga iżda biex tingħata kura aktar holistika. Il-politika se tkun qed tindirizza numru ta' mistoqsijiet fosthom jekk il-familja u l-postijiet tax-xogħol humiex lesti jerġgħu jilqgħu lura lil min ikun ħareġ mill-vizzju u jekk dawn il-persuni humiex jirċievu biżżejjed ħiliet biex ma jerġgħux jaqgħu fl-istess vizzju. Kevin Busuttil mill-organizzazzjoni A Voice for Drug Addicts staqsa jekk hux biżżejjed l-għajnuna provduta. Hemm ħafna għajnuna li hija provduta u naħseb li l-istituzzjonijiet kollha they are doing the best they can at the moment. Però irdu nistaqsu jekk hux biżżejjed u fejn irridu mmorru bih. Noel Sherry, manager fi ħdan il-Fondazzjoni Oasi, huwa tal-istess fehma. Inħossu li għandu jkun hemm ħafna iktar input ta' follow-up ta' għajnuna b'mod holistika lill-individwi kif ukoll il-familjari tagħhom. Numru ta' kummenti tresqu lejn il-Ministri Owen Bonnici u Michael Farrugia u saru 3 workshops li fihom ħarġu numru ta' idejat u proposti. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-esperjenzi personali jgħinu biex nifhmu iżjed is-sitwazzjoni filwaqt li għandna nirrealizzaw li kulħadd jinsab f'baħar wieħed. Qal li minkejja li hemm sfida f'dak li għandu x'jaqsam mar-riżorsi biex jiġi miġġieled il-vizzju ta' droga, għandu jinżamm il-momentum li għaddejja bih bħalissa il-konsultazzjoni pubblika.